Żewġ domandi parlamentari mwieġba fi spazju ta' ftit ġimgħat indikaw kif żdied sostanzjalment id-dħul tal-familji Maltin biex bil-provi issaħħet il-middle class. Dan kollu f'xhieda ċara ta' kemm fl-aħħar 3 snin it-tkabbir ekonomiku miżuri tal-gvern biex tissaħħaħ il-middle class ħallew il-frott. F'Mejju li għadda d-deputat nazzjonalista Frederica Zoppardi staqsel il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna domanda parlamentari dwar id-dħul tal-familji f'pajjiżna. Il-Ministru kwota l-aktar statistika riċenti li tkopri dħul iddikjarat fis-sena ta' stima 2015. F'Lulju saret domanda simili mid-deputat laburista Etienne Grech. Dan talab id-dħul iddikjarat fl-aħħar sena tal-amministrazzjoni preċedenti. L-informazzjoni li ngħatat fil-Parlament tindika li l-ammont ta' persuni fuq dħul baxx tanqas minn 10,000 euro s-sena naqsu b'4,500 fl-ewwel nofs ta' din il-leġislatura. B'kontrast kien hemm żieda ta' 2,488 persuna li jaqilgħu bejn l-10,000 euro sal-20,000 euro. Żieda aktar impressjonanti kienet l-ammont ta' persuni li jaqilgħu bejn 20,000 euro sa 30,000 euro. Dik li skont is-sondaġġi tal-Eurostat hija l-faxxa tan-nofs b'żewġ individwi jaqilgħu il-paga medja. Hawn fl-ewwel nofs ta' din il-leġislatura kien hemm żieda ta' 5,159 persuna jew żieda ta' 14%. Fost dawk li jaqilgħu bejn 30,000 euro sa 40,000 euro kien hemm żieda ta' 2,631, mentri fost dawk li jaqilgħu aktar minn 40,000 euro kien hemm tkabbir ta' 2,580 persuna. Dan jikkonferma kemm il-miżuri li ħadet din l-amministrazzjoni qed joħolqu middle class ġdida, anke jekk hemm familji xi jkunu indirizzati biex huma wkoll igawdu mill-ġid li qed jinħoloq. Fl-aħħar ġimgħat intqal li l-Gvern se jkun qed jieħu miżuri oħra biex il-qagħda ta' aktar eluf l-aktar fil-bżonn tkompli tiġi għall-aħjar.